Mela issa li sirna nafu d-dati meta aħna ħanerġgħu niftħu nibdew noperaw il-negozji tagħna, ir-restaurants tagħna, nilqgħu b'sodisfazzjon fl-aħħar dawn id-dati illi qed ituna tama li nerġgħu nibdew naħdmu. Aħna qed inwedukom li qed naħdmu skont il-protokolli li qed jindikawna l-awtoritajiet tas-saħħa, però magħkom nixtiequ l-kooperazzjoni tagħkom. Intom nitlobkom il-klijenti tagħna tikkoperaw ma' min vera tjuri serjetà f'dawn l-affarijiet. Importanti li tikkonkorru u tmorru għand min qed iżomm is-serjetà. Għaliex inkella nerġgħu naslu fi stat ta' problema illi tkun diffiċli li wieħed jerġa' jirkupra minnha. Naħdmu flimkien, nkunu kooperattivi, niftehmu u naslu flimkien żgur. Għaliex jekk nimxu b'serjetà u jekk nimxu b'kooperazzjoni kemm il-klijent u kemm aħna n-negozjanti nkunu nistgħu nibqgħu mixin flimkien u hekk Alla jrid nibdew ingawdu anke kemm aħna x-xogħol u kemm intom ukoll il-ħin tar-rilassament tagħkom fl-istabbilimenti tagħna.